Tnejn mill-persuni li ġew arrestati fil-Marsa fil-bidu tal-ġimgħa huma parti mill-grupp ta' individwi implikati fil-każ serju ta' droga misruqa mill-barracks tal-EFM. Iż-żewġ żgħażagħ kienu barra fuq bejl. Carlos u Clevin Patch ta' 24 u 20 sena rispettivament flimkien ma' missierhom Keith Patch ġew arrestati brabta ma' ċirku ta' ħasil ta' flus u użura, arresti li saru waqt operazzjoni estensiva mill-pulizija kif jiġdu dawn il-filmati ta' Net News. Il-persuni ġew arrestati fir-residenza tagħhom fi triq Stifnu Zerafa fil-Marsa. F'din ir-residenza instabu aktar minn 120,000 euro fi flus kontanti fis-soqfa kif ukoll f'postijiet oħra tad-dar. Instabu anke għadd ta' safar eżotiċi ta' valur għoli. Bħalissa Carlos u Clevin Patch qed jistennew li għaddu ġuri hekk kif jinsabu akkużati bl-involviment tagħhom fis-serqa ta' 132 kg reżina tal-kannabis mill-barracks tal-Forzi Armati ta' Malta f'Ħal Safi. Carlos u missieru Keith tresqu l-qorti wkoll f'Settembru mixlija li għeddew fastidjaw sit ta' ħanut ta' deb hekk kif qalu li kellu deb li nsteraq minn għandhom. Intant il-persuni arrestati fir-rejt tal-Marsa tresqu l-qorti l-4 filgħodu. Minn barra l-akkużi brabta ma' użura u ħasil ta' flus huma ġew akkużati bi ksur tal-kundizzjonijiet tal-ħelsin mill-arrest. Apparti l-aħwa Carlos u Clevin Patch u missierhom Keith Patch tresqu l-qorti anke s-sieħba tiegħu Marija Grixti ta' 49 sena mill-Marsa u n-nanniet Lawrence ta' 73 sena u Emanuela Patch ta' 73 sena minn Santa Venera. Id-difiża talbet għal ħelsin mill-arrest ta' Marija Grixti u l-koppja anzjana u argumentat illi Grixti għandha tifel ta' 3 snin fil-waqt li l-anzjani għandhom diversi kundizzjonijiet mediċi li jeħtieġu l-kura għalihom. Il-maġistrat ċaħdet it-talba l-ħelsin mill-arrest ta' Marija Grixti minħabba li kellha sem mill-aktar attiv f'dan il-każ. Apparti minn hekk instab li l-anzjana Emanuela Patch għandha karozza tal-għamla Corvette fil-waqt li l-missier qatt ma kellu impjieg illi ħalli ċertu dħul. Il-qorti min-naħa tagħha laqet it-talba għal ordni ta' friżar fil-konfront tal-imputati kollha. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-ispettur Liam Bonello flimkien mal-avukati Neville Gallia u Michael Muscat f'isem l-Avukat Ġenerali. L-avukati Franco De Bono u Marion Camilleri deru għall-aħwa u l-missier fil-waqt li għall-anzjani deru l-avukati Arthur Azzopardi u Jacob Magri.